Il-Kummissjoni Ewropea approvat proġett ta' 350,000 euro biex aktar nisa jkunu involuti fid-dinja politika u l-ħajja pubblika. Dan tħabbar waqt it-tnedija ta' wirja fil-Gżira Uċija blisem il-mixja tal-mara fil-politika. Il-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana qalet li l-mixja tal-mara fil-politika Maltija ma kienx faċli, kif il-kunċett ta' soċjetà inklusiva kien għadu fjak. Hija rikonoxxiet fażijiet li sawru l-istorja ta' pajjiżna, bħall-introduzzjoni ta' dritt tal-vot lin-nisa fl-1947 u l-ħatra ta' Agata Barbara bħala l-ewwel President mara fl-1982. Il-Ministru qalet li fit-tmexxija ta' Għawdex minn 4 ministri 2 kienu nisa. U mill-2003 sal-lum f'kull leġislatura kien hemm 2 deputati nisa. Dan juri kemm is-soċjetà Awċija tagħti appoġġ lil-mara. Il-Ministru għal-Għawdex ħeġġed biex aktar tfajliet u nisa jagħtu kontribut lis-soċjetà permezz tal-politika. Minataħa s-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli qalet li l-proġett approvat mill-Kummissjoni Ewropea huwa 80% finanzjat minn fondi Ewropej. Dan se jkun qed isir mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-Università ta' Malta u l-Konfederazzjoni Maltija għall-Organizzazzjonijiet tan-nisa. Żvilupp li fi klima huwa ċertifikat ta' kemm l-Unjoni Ewropea temmen fir-riforma li qed jagħmel il-Gvern Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.